Fl-eluq tal-konferenza ġenerali tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li dik ta' Ġunju hija elezzjoni ta' poplu sħiħ u l-Partit u l-Gvern Laburista ma jmorrux Brussell biex joqogħdu għal kull ma jiġi qudiemhom imma biex jinnegozjaw l-aqwa għal Malta. Dr. Abela qal li huwa bħala Prim Ministru hekk jagħmel fil-laqat li jkollu mal-Prim Ministri Ewropej l-oħra jitkellem u jinnegozja favur Malta fosthom favur in-newtralità ta' pajjiżna. Dr. Abela qal li Malta llum huwa pajjiż fejn tista' ssib xogħol fejn trid minn pajjiż li qal li kien staġnat għal wieħed li jħabbata mal-aqwa ekonomiji u li joffri opportunitajiet ta' xogħol mhux biss lil Maltin imma wkoll lil ħaddiema barranin. Huwa kompla jgħid li budget wara ieħor il-Gvern qed jimplementa proposti ġodda minkejja kull sfida li nħolqot mill-pandemija meta qal li l-Gvern għażel li jkun man-nies fis-saħħa u x-xogħol sal-inflazzjoni li qal li esplodiet minħabba l-gwerer. Il-Prim Ministru mexxej Laburista kompla jgħid li f'Malta b'differenza minn pajjiżi oħra hawn prezzijiet stabbli fl-enerġija u l-Gvern ħa inizjattiva għal stabilità fil-prezzijiet tal-ikel. Semma tkabbir ekonomiku ta' Malta li fakkar li huwa kruċjali anke jekk ammetta li ħalla l-effetti tiegħu. Dr. Abela qal li l-Gvern għandu għażla quddiem dawn l-isfidi, iħodd kollox bil-konsegwenzi li l-poplu jiftakarhom meta kien imexxi lil pajjiż l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u meta qal li kien hawn 8,000 persuna bla xogħol u 40,000 Malti wawċi f'ċaħda materjali severa, jew inkella Gvern li jibqa' jiffaċċja kull sfida u jieħu ħsieb lin-nies dwar il-ħaddiema barranin ifakkar li kulħadd uman u għandu jingħata l-istess dinjità. Qal li l-Partit Laburista se jibqa' jippremja lil min huwa biżel, se jibqa' jaċċerta li klassi tan-nofs tkun sostnuta b'żidiet fiċ-Children's Allowance, għajnuna lil min jibgħat lil uliedu fl-edukazzjoni post-sekondarja u investiment fil-kwalità tal-ħajja bil-ħolqien ta' spazji miftuħa fil-Kalkara, il-Mosta u l-Mellieħa fost oħrajn. Sostna li l-Gvern se jibqa' għaddej b'ħidma għal aktar indafa pubblika u fakkar ukoll fid-direzzjoni li qed jieħu l-Gvern biex il-karatteristiċi Awċin ikunu salvagwardjati. Kien għalhekk li l-Prim Ministru mexxej Laburista nieda l-slogan tal-Partit Laburista għal kampanja elettorali bil-messaġġ ikun saħħa lil Maltin. Nagħtu is-saħħa liż-żgħażagħ, is-saħħa lill-pensjonanti, is-saħħa lill-istudenti, is-saħħa lill-ħaddiem u kunu magħna fl-ewwel ta' Mejju għax aħna dik hija li nibqgħu ngħiduha dejjem is-saħħa lill-ħaddiem fuq kollox, is-saħħa lilkom u fidejkom. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li l-Partit Laburista baqa' jipprogressa u mixi l-qudiem għax baqa' sod u maqut, anke meta qal li kien hemm min rid iħottu fl-2019. Kif qal li l-Partit Laburista u l-pajjiż baqa' sod meta kellu t-test finanzjarju tal-FATF u għadda bil-qawwi t-test fi żmien rekord. Dr. Abela temmi wieħed li se jibqa' jiddefendi dejjem lil pajjiż f'kull ċirkostanza għax qal li Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox.